Ikomplu l-appelli minn diversi jaqdiet sabiex il-gvern ta' Roberta Bela jbiddel il-modell ekonomiku ta' pajjiżna, modelli bħalissa huwa dipendenti fuq il-kostruzzjoni, iċ-cheap labor u żieda fil-popolazzjoni. F'reazzjoni għal budget Caritas Malta saħqet fuq l-importanza li pajjiżna jadotta modell ekonomiku li jnaqqas id-distak bejn il-fqir u s-sinjur kif ukoll li jimmira għas-sostenibilità. Dan hekk kif diversi setturi mhux qed ilaħqu kaġun tal-modell ekonomiku li qed jitħaddem bħalissa. Apparti minn hekk fl-istqarrija Caritas semmi diversi aspetti oħra li fil-budget naqas milli jindirizza fost l-oħrajn li jiġi implementat tar ġdid għal dawk kondizzjonijiet ta' saħħa mentali, proġett li fir-realtà ilu mwiegħed is-snin iżda baqa' biss ħolma. Caritas sostnit ukoll fuq il-bżonn ta' investiment ferm akbar fil-housing affordabbli u adegwat għaż-żgħażagħ biex ikunu jistgħu jsiru sidien ta' darhom fil-waqt li jgħixu ħajja diċenti. Dan hekk kif illum il-ġurnata ħafna żgħażagħ qed isibuha diffiċli sabiex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom bil-prezzijiet dejjem ikomplu jisparaw il fuq. Barra minn hekk għalkemm il-Caritas qiset iż-żieda tal-kola kif ukoll iż-żieda fil-minimum wage bħala xi ħaġa pożittiva, esprimiet ħassibir għal fatt li dawn iż-żiediet jafu jwaslu għal żiediet ġodda fil-prezzijiet u għalhekk appellat sabiex f'dan il-perjodu diffiċli tiġi meluba l-kilba għal profitti sproporzjonati.